Skiet perfett sa issa mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà dwar jekk hux qed jinvestiga lill-Assistent Kummissarju Ian Abdillah. Dan minkejja dak li qal l-istess Abdillah fil-qorti aktar kmieni din il-ġimgħa fejn ammetta quddiem l-imħalfin li ma ħax azzjoni dwar il-Panama Papers. Ammetta wkoll li ma fetaħ l-ebda investigazzjoni fuq Conrad Mizzi u Keith Schembri dwar dan. Ix-xhieda ta' Abdillah ħallit lill-imħalfin li qed imexxu l-inkjesta pubblika bħal miftuħ u saħansitra kkummentaw li donnu l-Assistent Kummissarju qed jgħix f'univers parallel. Iżda minkejja dak kollu li ħareġ minn fom Ian Abdillah stess, Gafà baqa' s'issa ma qal xejn dwar jekk hux se jieħu xi tip ta' azzjoni fil-konfront tal-Assistent Kummissarju u mistoqsijiet mibgħuta minn Net News f'dan ir-rigward għadhom mhux imwieġba. Ftit aktar minn ġimgħa ilu f'konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ hu stess, il-Kummissarju l-ġdid, is-seba' wieħed f'7 snin, kien stqarr għal darbtejn li skont hu Ian Abdillah dejjem għamel xogħlu sew meta kien qed imexxi t-taqsima kontra r-reati ekonomiċi. Ma jfissirx li s-Sur Ian Abdillah naqas x'imkien, però nemmen li biex il-korp tal-Pulizija jerġa' jiġbor il-fiduċja tan-nies, nerġa' ngħid, il-ġustizzja mhux biss tissir imma tidher li qiegħda ssir. Jiena nibqa' ngħid li s-Sur Abdillah huwa persuna li jiena nafu li dejjem għamel xogħlu, però naf li f'dan moment hemm attakk partikolari fuq is-Sur Abdillah. Jiena f'dan moment ser nara li malli l-Assistent Kummissarju Mamo tieħu ir-rol ta' Sur Abdillah, jekk jiena niġi konxu ta' xi nuqqasijiet tas-Sur Abdillah, daw ħajġu investigati. Madankollu minkejja li Gafà donnu rid jagħti x'jifhem li l-allegazzjonijiet dwar Abdillah kienu biss fantażija ta' xi wħud, l-ewwel ħaġa li ħabbar kif bdiet il-konferenza kienet proprju t-tneħħija tal-istess Abdillah minn kap tat-taqsima li mexxa fl-aħħar snin. U allura waħda mid-deċiżjonijiet hija li tmexxija ta' dat-dipartiment tgħaddi għand l-Assistent Kummissarju Alexandra Mamo. Issa jidher li Angelo Gafà qed jilgħab musical chairs b'Abdillah u minn kap ta' taqsima li suppost investiga reati ekonomiċi bħal ħasil ta' flus poġġieh fis-sezzjoni responsabbli mill-IT. U taħ ukoll it-titlu ta' direttur b'Abdillah issa se jkun qed iwieġeb direttament liċ-Chief Corporate Services Officer li sal-lum għadna ma nafux min se jkun.